Keskes il-ballun, għajjem il-loba, is-sallab u sploda. Il-lingwaċ tal-futbol jista' jkun imqanqal daqs kemm ikun metaforiku. It-tim tal-Ilsienna tkellem ma' Keith Attard dwar ir-riċerka tiegħu b'rabta mal-lingwa tal-ballun. Bdejt billi bl-2012 ħriġt l-ewwel edizzjoni ta' Ballun Pinġut u fl-2014 ħriġt it-tieni edizzjoni li kien jinvolvi 1400 espressjonijiet marbuta mal-futbol. Iddeċidejt li noħroġ din il-ġabra li xħassejt li l-kommentaturi tal-sport, l-ġurnalisti, ma kellhomx gwida ta' fejn jistgħu jirrekorru għal dawn l-espressjonijiet. U għal daqstant iddeċidejt li nkun ta' għajnuna għalihom, barra minn hekk huwa xogħol li jogħġobni ħafna u nħobb niġbor ħafna espressjonijiet, u iddeċidejt li nagħmel din il-ġabra tal-futbol. Ir-riċerka ta' Keith Attard ma baqgħet fuq l-iskaffa, imma għaddiet f'idejn il-ġurnalisti sportivi u l-pubbliku ġenerali, bil-ħruġ ta' dizzjonarju speċjalizzat. Eżempji ta' kliem li nsibu fil-reġistru tal-futbol huwa diversi. Per eżempju, nsibu espressjonijiet marbuta mal-gwerra. X'kultant qas tgħaddilna minn moħħna li l-futbol jista' jkun gwerra. Per eżempju, għandek tiddefendi, tattakka, tista' tinfet id-difiża jew taqsam id-difiża. Tal per eżempju jekk tinfida d-difiża jkollok dak il-ballun li bl-Ingliż ngħidulu trubol jew trupas. Bil-Malti għandna l-espressjoni tagħna. Jew jekk taqsam id-difiża huwa meta jkollok difensur. Illi jagħti dik it-qassima riskjuża illi hemm ċans li l-attakkant jinterċettaħ. Espressjoni oħra marbuta mal-gwerra, per eżempju, huma l-kelma barriera jew jekk ngħidlek assedju qed jassedjawhom jew jibbumbardjawhom. Għandek imbagħad espressjonijiet ħelwin illi nużawhom biex ninkul il-ħadd ieħor, bħal pereżempju gamim, meta plejer jixxutjaw għoli ħafna, jew pereżempju l-espressjoni hu dat-tarzna għal meta persuna jixxutjaw għoli ħafna u qishek qed tgħidlu mhur sewwi sieqek. Daw it-tip ta' espressjoni tanke hija ħelwin hekk ngħidu aħna jinnaf ħareġ għall-frifet jew qabad l-arja. Li tintuża l-gowler meta jipprova joħroġ għall-ballun biex jilqgħu jew biex jippanċjaħ u ma jaqbad xejn, iħalli ħaddej. Imbagħad għandek l-espressjonijiet metaforiċi jew idiomatiċi, bħal pereżempju l-espressjoni famuża passatur. Konna nużawha ħafna meta konna żgħar aħna għadha tintuża llum illi ma tfissirx dak il-passatur li nsaqqu bih fil-ċina, imma huwa l-passatur meta ngħidlek nirreferi għal xi gowler illi donnu għandu ħafna toqob, jiġifieri l-blalen qegħdin dieħlin galor wieħed wara l-ieħor. Imbagħad hemm espressjonijiet oħra, bħal pereżempju raqad bil-ballum f'saqajh. Ara din ukoll hija espressjoni metaforika. Għaliex, għax da mhux hemm xi plejer illi raqad litteralment bil-ballum f'saqajh, imma donnu meta ġieħ il-ballum f'sieq u ma kienx jaf x'jaqbad jagħmel. Jew espressjoni oħra ħelwa bħal ma jiblata li tintuża l-dak id-difensur illi da kważi kważi jekk taħbad miegħu hemm ċans illi taqa' jew taħbad miegħu u ssib litteralment blata. Tara hemm il-konnessjoni bejn blata li tintuża fil-lingwa u l-blata id-difensur illi faċilment jostakola għalhekk kull ballun. Ma nistax ngħid li huwa reġistru magħluq. Għaliex anke jiena l-ewwel edizzjoni tal-ktieb tiegħi kienet tinvolvi 970 espressjoni. Fi żmien sentej ġbart imbagħad 470 espressjoni oħra, b'total ta' 1400. Però perswasi li minn dawk li l-ħames snin law, jekk nerġa' nagħmel naqra moħni hemm u niġbor aktar espressjonijiet, perswas li se nsib. Jiena nagħlem fi skola sekondarja. Mhux l-ewwel darba li ninżel fil-break ma' tfal hekk inkun hija tassa għalihom li ma jagħmlu l-ebda azzjoni ħażina, u tisma' min jgħidlek pereżempju għalaqhom. Jew għan-argument jgħidlek pruvajt nagħlaqhomlu ma mar nexxilix. Xejn ikollu f'moħħu hawnhekk għandu f'moħħu dak il-mument meta l-plejer jgħaddi l-ballu minn bejn saqajn avversarju ieħor. Illi pereżempju jiena fi żmieni konna ngħidu għamel grada jew għamel xadba. Ara, hemmhekk huwa eżempju ċar fejn l-espressjoni żviluppat. Perswas illi ż-żgħażagħ jew it-tfal għandhom l-espressjonijiet tagħhom. Nistgħu ngħidu illi l-ktieb huwa ktieb miftuħ u mhux magħluq. Fost il-mijiet ta' idjomi li spiss ikunu fuq fomna, nistgħu nsemmu wħud bħal feta ħajnejh, witch laskri. U għabjat silċ.
L-idjomi kapaċi jagħtu l-kulur lill-lingwa u jgħinuna nenfasizzaw xi aspett jew ieħor ta' kliemna. Imma x'nafu sewwa sew fuq l-idjomi Maltin? Idjoma hija frażi li tfisser tagħti idea fuq xi ħaġa u veru. Mhux bħal qawl, ħaġa sħiħa, sentenza sħiħa li turi fehma, imma mod ta' kif tiddeskrivi li xi ħadd. Pereżempju, jgħidu pereżempju għall-ansieħ. Għal xi ħadd twil ħafna, baqa' jikber jiġifieri. Ħafna mill-idjomi għandhom espressjoni figurattiva u xi drabi jkollna bżonn inqidhom f'kuntest biex narfu li huma idjomi. Pereżempju, jekk nieħu l-eżempju ta' daru mal-ħajt, jekk jiena ma nqedx din l-idjoma f'kuntest, tista' tagħmel sens it-tifsira litterali għax vera jista' jkun hemm persuna li qiegħda dara mal-ħajt. Għandna oħrajn li jekk ngħidhom mill-ewwel tinduna li hija espressjoni bħal pereżempju rrid l-art tiblani. F'din l-espressjoni m'hemmx għalfejn uża l-kuntest għax mill-ewwel mal-li ngħidha ħa ninduna li dik hija idjoma. Għandna oħrajn li juru xebħ bħal pereżempju qisni ħuta barra mill-ilma. Li nużawha għal persuna li ma tkunx qiegħda komda f'post jew f'xi sitwazzjoni partikolari, l-istess bħal mal-ħuta ma tħossix komda barra l-ilma. Xi eżempji ta' idjomi, pereżempju qatt ma kilt il-kirxa miegħu, jiġifieri qatt ma konna ħbib tal-qalb. Eżempju ieħor, pereżempju ħadli minn rasi persuna li tipprova tieħu xi tarif mingħajr ma tistaqsi b'mod dirett. Meta forsi nħossuna beżana jew ftit eċitati ngħidu l-idjoma qalbi tħabbad 6-6. Jew nkella jkun hemm persuna intelligenti jew xi ftit makakka ngħidu da moħħu jagħtih jew rasu tagħtih. L-idjomi ġibdu dejjem jiġbdu lin-nies sewwa dejjem ġew mal-min fil-fatt u jiġu mal-min fl-iskola għaliex aħna nħossu li kifet fil-bidu dan huwa l-wirt kulturali tal-poplu Malti. U allura għandna nżommuh u għandna ngħadduh lil uliedna. L-idjomi ma nistgħux ngħidu li qegħdin f'kategorija magħluqa, anzi bħal kull fera oħra mit-tradizzjoni orali jistgħu jinbidlu, tista' tinbidel it-tifsira tagħhom, jistgħu jibqgħux popolari u jistgħu jinħolqu oħrajn ġodda. Biżgħet pereżempju nħarsu lejn il-lingwaġġ taż-żgħażagħ, ħolqu jekk inħarsu lejn il-lingwaġġ taż-żgħażagħ illum, ħolqu qatt ta' idjomi ġodda li jekk naraw il-lingwaġġ taż-żgħażagħ ta' 50 sen ilu ma kinux jużawhom, kellhom oħrajn u ħut minnhom għadhom popolari u oħrajn le. Pereżempju xi idjoma li qed tiġi f'moħħi li jużaw illum iż-żgħażagħ meta xi ħadd jisker jgħidu sar oqda jew sar patata jew anke sar żibel. Wieħed mill-aktar ġabrid bikrin ta' l-idjomi Maltin ta' Salvatore Castaldi, imbagħad hemm oħrajn ukoll li ħadu interess f'dan il-qasam bħal Tarċisjo Żarb, Karm Fenek u anke Alberta Ġus. Naħseb wieħed minn tal-ewwel li beda jiġborhom barra id-dizzjonarji l-kbar kien il-patri Karmenu Fenek li pproduċa ktieb li ntuża ħafna fl-iskejjel u ħafna nies daqsxejn tal-età għadhom malli tgħidilhom idjoma jgħidu lek iva kont nistudja mill-ktieb ta' Patri Fenek. Dak sewwa ħafna, imma kien daqsxejn ta' ktejjeb. Imma mbagħad saru ġabriet oħrajn. U forsi l-ikbar ġabra nistgħu ngħidu qiegħda llum fid-dizzjonarju tal-Ġusea Kulina. Għal-ħafna minna, Kit Demikoli huwa preżentatur, ġurnalist u għarrej tal-aħbarijiet. Iżda għal-att sabiħ ta' studenti, Kit huwa wkoll ambaxxatur tal-qari. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu ħattret 30 ambaxxatur u ambaxxatriċi tal-qari minn oqsma differenti, bħal-mużika, l-isport u l-ġurnaliżmu, sabiex iduru l-iskejjel u l-ħwienet tal-kotba u jqabdu n-namra tal-qari l-itfal Maltin. L-inkun ambaxxatur tal-qari huwa privileġġ u onur, issa dan mhux qed ngħidu għax ħafna nies jgħidu hekk u mhux għax noħu xi forma ta' ħlas minnu għax dan huwa volontarju.
imma li bl-entuzjazmu, l-passjoni u l-imħabba li għandi għall-qari nkun nista b'xi mod tidħol fi klassi, tara tfal li possibilment tinnota li daw qatt ma missew ktieb bidhom li fil-kotba obbligatorji tal-iskola u li taqra uħud minnhom tgħidilhom jien kull ma rrid minn għandkom li min issa l-quddiem taqraw 5 minuti jew 10 minuti kuljum, taqraw dak li jinteressakom. U daw jibdew jaħsbu jekk tibda tinnota x'in tgħidilhom isma' dan huwa l-impenn li sentikom min issa l-quddiem li tippruvaw li taqraw kuljum. Uħod minnhom ġili jistaqsuni m'għalxiex hemm bżonn taqra x'fi għali taqra. U mbagħad waqt daw is-sessjonijiet il-fatt li aħna waqt li nkunu qed naqraw xi rakkont storja li toġobhom u niltaqgħu ma' kelma ngħidulhom kontu tafu x'inhi jien naf tħalt bejn basla u qoxrita u daw uħod minnhom jibqgħu iċċassati. X'inhi din l-espressjoni? U meta nibdew nispjegawha blajnuna ovvjament għax inkunu tqajna magħha fi ktieb. Ejdilom qed tara x'qed jagħmlilna l-qari qed tiġilna iqanqlilna l-ħsieb l-arfin tagħna dwar kelma li ma konniex nafu li tgħallimniha u issanna kelma oħra u espressjoni oħra meta nkunu qed nitħattu ma' xi ħadd nistgħu nużawha. F'dawn l-aħħar snin innutajt xi ħaġa straordinarja ma verament ta' sodisfazzjon li ħafna Maltin ma għadux lura minn li jiktbu bil-Malti u ituna kotba verament tajbin bil-Malti. U dawn mhux biss il-kotba li nħu miegħi l-iskola meta nkun qed naqra l-itfal li neqba' impressjonat bl-istil ta' kitba u bl-użu ta' Malti tajjeb ħafna li jtuna, imma naħseb li b'dan il-mod żiedu l-imħabba. Jien qed ninnota jisu għaw ġenerazzjoni li saret tħobb ħafna Ilsienna u dini għax ħaġa li jien ma kontx qed notajta fit-tul it-tfulija u ż-żożija tiegħi, imbiss jisu għaw movement ta' aktar żgħażagħ għad-adolexxenti li mhux neċessarjament blajnuna tal-kotba biss, anke blajnuna ta' jisu għaw min li għaw biex verament nożżu u nsettqu din lingwa sabiħa li għandna u nħarsuha x'hekk ma nħarsux aħna mhu ħajħarisha ħadd għax din hija mitkellma minn dal-poplu ta' ftit aktar minn 400,000. Imma nnutajt li blajnuna tal-kotba qisu għandna gwardja ġdid, għandna assis ġdid li bih qed jgħinha niżviluppawha u nħoss li dan il-qawm li kellna f'dawn l-aħħar snin blajnuna tal-kotba tajbin ħafna bil-Malti. Naħseb li ħajqpa d-dejja l-ħafna snin oħra. Jien l-ikbar messaġġ li għandi huwa l-ġenituri aktar milli għat-tfal għall-adolexxenti u ż-żgħażagħ, għax dejjem li tkellmu kemm huwa importanti li naqraw. Imma naħseb l-ikbar illum qegħdin f'era ta' medja soċjali bl-influencers. Jien l-iqba ngħid l-aqwa influencers li għandna fis-soċjetà fir-rigward tal-litteriżmu huma l-ġenituri. Jekk il-ġenituri jsibu ftit minuti kuljum ipoġġu fuq is-sufan fil-kċina x'imkien e warbu t-televiżjoni u kollox li jkun qed jagħmlu, jaqbdu ktieb f'idejhom u jaqraw u jħallu l-mowbajl għal 10 minuti, it-tfal mingħajr ma jridu ħajinfluwenzaw ruhom il-ġenituri għax it-tfal jinfluwenzaw ruhom minn dak kollu li nagħmlu aħna l-kbar. Allura jekk il-ġenituri jagħmlu dil-biċċa xogħol jaqbdu ktieb f'idejhom. Ovvjament jassiguraw li hemm kotba adattati u interessanti għal uliedhom li jistgħu jaqraw magħhom. Dik ħadd ħalli impatt enormi fuq l-iżvilupp ta' tfal tagħhom u li għanqlu jkattru l-imħabba tal-qari ta' tfal tagħhom stess dak il-ħin imma b'mod partikolari li dik ma tkunx biss ta' darba imma li tiqbal dejja. Minħabba nuqqas ta' dokumentazzjoni, ftit li xejn għandna tarif dwar aspetti teatrali bil-Malti qabel żmien l-Ingliżi? Biss biex nifhmu l-iżvilupp tat-teatru bil-Malti, irridu nifhmu wkoll it-teatru ta' qablu, anke jekk dan kien jittella bil-sna oħra. It-teatru bil-Malti nistgħu ngħidu li beda verament fl-ewwel nofs tas-seklu 19. Jista' jkun li kien hemm affarijiet l-ewwel hemm qabel, però manna la dettalji la ismijiet ma nafu kważi xejn.
Allura l-ewwel data ċerta li nafu li tella xogħol teatrali bil-Malti huwa l-1838. Dik is-sena Luigi Rosato kien tella farsa tradotta mit-Taljan, mill-lider mit-Taljan għal-Malti. Sewa Luigi Rosato kien kantant illi kien jaħdem mal-Kumpanija tal-Opra tal-Teatru tal-Opra ta' dak iż-żmien u fl-aħħar tal-istaġun kien ikollu bħal kantanti oħrajn serata ta' benefiċjenza, ġifieri serata fejn kien idaħħal il-flus mill-biljetti u ilaqa in-nies li kienu isegwuh. U probablement hu kien l-ewwel wieħed li tella xogħol bil-Malti. Is-sena ta' wara għamel iktar kuraġġ u tella għal l-istess okkażjoni simili xogħol oriġinali li kitebu, xogħol imbagħad sar famuż bħala l-ewwel dram oriġinali li nafu bil-Malti, dram Katarina, dram dwar l-assedju illi jaqbad storja marufa imma jagħtiha viżjoni teatrali. Huwa dram dwar din ix-xebba li tissagrifika ruħha għal-Maltin u minħabba s-sagrifiċċju tagħha għal-Maltin jagħmlu l-kuraġġ insomma u jgħelbu lit-torok. Ftit wara Rosato, ftit wara dawn l-affarijiet li semmejna, f'Malta nħoloq dak li nseħulu t-teatrin. Sewa, ġifieri dak kien teatru tad-dilettanti magħmul fil-komunitajiet l-ewwel fil-Belt u fil-Kottonera mbagħad bdej jinfirex madwar Malta kollha. Dal-perjodu irridu niftakru li huwa l-perjodu illi jaħbad mal-liberalizzazzjoni tal-istampa. Ġifieri meta bdew jixxandru l-ewwel gazzetti bil-Malti. U n-nies tat-teatru bħalma kienu jużaw il-gazzetti biex jinfurmaw dwar l-opra, bdew jinfurmaw dwar l-attività tat-teatrin. Interessanti li fi 50 snin ħafna gazzetti bdew jagħtu paġni sħaħ l-attività tat-teatrini, anki forma ta' kritika primittiva, sakemm wasalna fis-sittinijiet tas-seklu 19 illi kellna sansi tra gazzetti sħaħ iddedikati lill-attività teatrali, il-biċċa kbira bil-Malti. It-teatrini tal-seklu 19 kienu l-ewwel nett dak li nistgħu nsejħulu teatru fqir. Jiġifieri dawk kienu jaħdmu b'inqas riżorsi possibbli. L-atturi ma kienux jitħallsu, kienu jippinġu x-xeni huma, insomma kienu jagħmlu bażikament kollox huma, u allura l-biljetti kienu jkunu irħas ħafna. Jiġifieri n-nies ma kinux jistennew affarijiet kbar. Dak fuq livell ta' kwalità. L-iktar ġeneri importanti ta' dal-perjodu huma il-melodram u l-farsa. It-teatrini tal-bidu nafu li kellhom taħlita ta' Taljan u Malti. Ġifieri dak qed nitkellmu fuq is-snin 40 tas-seklu 19. Però prattikament kważi mill-bidu mbagħad l-importanza x-xaqla pal kollox lejn il-Malti. Ma ninsewx daw kienu teatri għan-nies fl-irħula u fl-ibliet illi ma kellhomx aċċess jew kellhom aċċess limitat għat-teatru tal-opra u teatru professjonali. Daw kienu n-nies li qed imorru it-teatrin u ħafna drabi n-nies li qed jagħmluh kienu nies ta' ftit jew xejn skola illi allura kienu jifhmu biss bil-Malti. Labdejna bil-futbol, jaqbel li nagħlqu bih ukoll. Minn barra li għandna dizzjonarju tal-futbol, għandna wkoll kotba li jittrattaw l-istorja tal-futbol f'pajjiżna. Tkellimna ma' Mark Camilleri, l-awtur ta' ktieb tfal dwar din il-logħba tant popolari. Huwa ktieb meqjus non-fiction qed jirrakkonta l-istorja tal-futbol Malti mill-bidu nett tiegħu kif twielet sa minn sad-dinja tal-lum. Tal-futbol tal-lum u fih ovvjament hemm diversi episodi li ffurmaw
il-futbol Malti kif nafuh illum, inkluż personaġġi li huma popolari għall-futbol Malti. Il-proċess tal-kitba ta' dan it-tieb, ovvjament la jitratta mill-Ministeru tal-Futbol Malti kien illi inti trid lew nist issib l-eruq tal-futbol Malti minn fejn bdew, u mbagħad tittara kif ħa taqsam dan ix-xogħol biex iġibu kemm jista' jkun mod kronoloġiku sa żmien tal-lum. Allura qed tittara liema episodi li iktar iffurmaw il-futbol Malti, l-istorja liema karatteri iktar iffurmaw il-futbol Malti u xi għandu differenti minn futbol f'pajjiżi oħra. Allura kien proċess kemm xejn twil, laborjuż għaliex inti għandek ħafna minn xi xtaqsam minkejja l-ċokon tal-futbol Malti u kif inhu. Għaliex hemm ħafna rakkonti li forsi ħafna nies ma jafux bihom. Anki l-oriġini stess tal-futbol Malti minn fejn beda, u ħafna nies li ma jafux bih. Forsi ma jafux kif darba minnhom it-tim Malti i-protesta kontra l-fatt illi l-innu Malti ma tkantax fil-logħba kontra ħajduks, per eżempju, ma jafx illi fost oħrajn il-logħba infamuża tal-Spanja kontra Malta ta' 12 wieħed illi baqgħet tebgħa kera fuq il-futbol Malti, ma jafx forsi illi Malta minkejja iċ-ċokon tagħha bħala pajjiż u allura anki bħala tim nazzjonali kellha wirjiet qalbinin kontra timijiet kbar u ġganti bħall-Italja li tifu tnejn wieħed. Dan huma avvenimenti li forsi mhux biss it-tfal imma anke kbar forsi ma jafux bihom. Ma ovvjament l-għand tiegħi kien illi l-itfal jinteressahom fl-istorja tal-futbol Malti. Ħafna nies forsi jaħsbu li sfidi li klib bħal da m'għandux daqshekk sfidi forsi kbar xi waqt tibqa' tfal, daqshekk diffiċli biex jinkiteb. Fil-verità kelli naħseb sfidi akbar milli meta nikteb għall-adulti. L-ewwel qabel kollox kien x'andaħħal fil-ktieb u x'anħalli barra fil-ktieb. Kull ġrajja għandha l-merti tagħha fuq it-telefon il-ħażin tista' ssib posta fil-ktieb bħal da dwar l-istorja ta' futbol Malti, imma ovvjament xi ħaġa titħalli barra bil-fors. U allura dik kienet waħda mill-ikbar sfidi li ma ħalli barra u kien hemm avvenimenti li hija dispjaċini li kellha ħalli barra ma nistax nagħmel mod ieħor. Bħal pereżempju il-fatt li Malta tilfet ma' Ġermanja 3-2 u rajna l-ikbar folla laqgħod kien ftaqali bin-nisbi wieqfa. It-tieni l-ikbar sfida, u naħseb kienet sfida jerġa' ikbar, kien li rid nikteb kull rakkont b'mod konċis fil-qosor. Minn din tkun minn dorri tikteb l-eluf ta' kliem, u mbagħad daqqa waħda inti li tiġi tgħidlek isma' ma tistax taqbis il-mija 120 kelma fuq rakkont hemmhekk hija sfida totalment differenti. Ukoll l-ispida ti tikteb għat-tfall ta' età speċifika, jiġifieri għandek nitkellmu fuq tfal bejn 8 u 12 sena, u hemmhekk inti ovvjament l-udjenza tiegħek hija totalment differenti, allura ti tikteb mod differenti, ti tikteb mod oġġettiv li ma tħallix anki għaliex Mikeli nexthom diversi episodi minnhom, jiena ma rridx indaħħal rakkont personali tiegħi, ma rrid inkun storikament oġġettiv u nikteb kif ġew l-affarijiet biss u mhux kif ħassejthom jiena kif għexthom jiena. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.